Heritage Malta għandha f'idea djarju li jmur lura 150 sena ilu. Dan id-djarju huwa ta' żewġ tfajliet Ingliżi li ġew f'pajjiżna fis-sena 1872 u fih deskrizzjoni ta' Malta f'dan iż-żmien. One News tkellem mal-kuratur tal-Mużew Marittimu Liam Gawci li qal kif fid-djarju jissemmaw ukoll picnics li kienu jagħmlu f'postijiet bħall-Imqabba u l-Qrendi u anke mawriet sal-Belt Valletta u l-Port. Sabiħ tiegħu ta' dan id-djarju, apart il-kitba, hemm dawn qiegħed pinġijiet żgħar li jagħtu kulur ta' x'kienet jiġri dak iż-żmien qegħdin nitkellmu madwar 150-160 sena ilu. Id-djarju juri kif it-turiżmu mhux xi ħaġa li bdiet issa, iżda jmur anke l dan iż-żmien meta Malta kienet maħkuma mill-ħakma Ingliża. Hawn Gawci semma xi ħaġa oħra li kieku l-qarrej tal-lum isib relatabbli immens. Koll jitkellmu dwar l-40 ġurnata kwarantina li għamlu qabel ma daħlu f'Malta. Allura wkoll niftakru li ħafna affarijiet ma jinbidlux iżda jerġgħu jirrepetu ruhom.